Mara ta' 42 sena minn San Giljan kellha tinħareġ mill-membri tal-protezzjoni ċivili wara inċident tat-traffiku f'Ħaz-Zebbuġ. F'dan l-inċident kienu involuti 5 karozzi. L-inċident seħħ l-4 l-ħabta ta' satejn neqsin kwart ta' wara nofsinhar fi triq l-Imdina. Persuni li tkellmu ma' One News qalu li l-inċident seħħ wara ħabta bejn Hyundai Getz misjuqa mill-Mara u Honda Accord misjuqa minn raġel ta' 38 sena minn Birkirkara. Iż-żewġ karozzi kienu qegħdin jinstaqgħu fl-istess direzzjoni. Ma daqqa il-Getz ħabtet b'impatt qawwi f'karozza pparkjata bil-konsegwenza li din spiċċat ħabtet f'karozza oħra ipparkjata li min-naħa tagħha wkoll spiċċat f'karozza ipparkjata wkoll. Fol-post issejħu l-membri tal-protezzjoni ċivili sabiex joħorġu lil-mara filwaqt li ambulanza ħaditha l-isptar mater dejha l-kura. Il-mara ġiet iċċertifikata li sofri ġrieħi gravi iżda mhux fil-periklu tal-mewt. Il-Pulizija tad-Distrett qed iħejju rapport ta' dan l-inċident.